Min barra l-paġni għall-isport, il-kultura u n-negozju, f'xi gazzetti insibu wkoll il-paġni letterarji, maħsuba sabiex jagħtu dewqa ta' dak li jkun għaddej fil-kitba kreattiva. Tkellimna ma' Omar Seguna, wieħed mill-kittieba responsabbli minn paġna letterarja f'gazzetta popolari. L-għan tal-paġna letterarja huwa kemm li itella xogħlijiet letterarji bħal poeżiji, novelli u joffri spazju għal-kittieba. U anki jiena ngħid illum dan ir-rwol donnu kiber iżjed li iġib riċensjonijiet, ħsibijiet dwar xi kotba, pubblikazzjonijiet ġodda li jkunu ħarġu. Il-paġna letterarja li mmexxina naħseb jiena ġieli użajt għal xi perjodu ċerta qafas li jkun standard. Per eżempju, kont nagħmel intervista qasira, aħbarijiet letterarji, bejn wieħed u ieħor dejjem tieħu din ix-xorta. Issa naturalment ġieli kelli intervisti li jieħdu iż-żewġ faċċati. Mingħajr ma trid tant ikun ktieb li isek mingħajr ma trid ma tistax ma issemmihx anka jkollu il-kotba kollha sbieħ. Ħanibdew minn hemm, ġifieri il-kotba kollha, jiena kollha nieħu pjaċir naqrahom, ġifieri għall-awtur jfissru ħafna u għalija jfissru ħafna anke bħala editur letterarju. Però ovvjament ġifieri ġieli jkun hemm anke xi persuna tkun persuni distinti, persuni li pereżempju il-ktieb ikun qed jiċċelebra il-ħajja ta' dan il-persuna ta' ċerta portata. Nista' nsemmi bħala eżempji l-ex-president Ugo Mifsud Bonnici, il-Perit Domintov pereżempju, l-ktieb fejn għamilt intervista mat-tifla tiegħu. Dawn ovvjament qed jiġbru ċerta materjal li hu ċerta spazju. Ikun hemm ukoll aħbarijiet letterarji. U anke hawnhekk ġieli jkun hemm pereżempju il-Festival tal-Mediterran intuħ prominenza, ġifieri inteħ prominenza għal mod kif anke jkun iċċelebrat il-lingwa Maltija u lingwi oħrajn flimkien. Jgħidulek sirt naf bih dak il-ktieb, grazzi tal-informazzjoni, dak hemm ieħor bħalu ikun hemm daw it-tip ta' mistoqsijiet, ġifieri anke mingħand in-nies. U tispiċċa anke meta titkellem man-nies jistennew minn għandi li nissuġġerixxi anke xi kotba u xi affarijiet oħrajn. Paġni letterarji għadhom popolari għaliex ovvjament taħt għandna ħafna awturi u l-awturi għadhom joħorġu ħafna xogħlijiet. Naħseb biex inkun onest, illum meta wieħed ikollu poeżija, qabel kien jistenna li l-poeżija bil-fors trid tidher forsi f'xi ġurnal, kif kont nagħmel jien fi żmien, illum forsi qed iġibuhom fil-mezzi soċjali. Però naħseb hemm differenza bejn dak li huwa stampat u dak anke li qed jidher fuq il-mezzi soċjali. Kollox għandu l-għanijiet tiegħu, sewwa ġifieri allura jiena fil-fatt il-ħsieb huwa li anke dawn il-paġni pereżempju se jkunu qed jidhru anke fis-sit elettroniku tiegħi. Ġifieri kollox għandu il-mezzi huma differenti. Però għadhom popolari u naħseb li għadhom iriduhom ġifieri l-qarrejja u għadhom iriduhom il-kittieba. Naturalment importanti li wieħed iħaddem tajjeb lil sintana. Ġifieri qed jagħtu kontribut, però aktar minn hekk, iktar minn li dak li nikteb jien, qed niċċelebra numru ta' xogħlijiet li huma Maltin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.